Roberta Bela jidher illi jrid jiddistakka ruħu minn Emil il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Iżda minkejja li għaddew is-snin il-gvern ta' qabela xorta waħda jinsab taħt id-dell tal-legat ta' Joseph Muscat. Kienet din l-osservazzjoni li saret mill-editorjal ta' The Malta Independent meta fl-edizzjoni tal-Gazzetta tal-Ħadd ġie ppubblikat editorjal illi osserva d-dell li ħakem lil Bela fl-aħħar ġimgħat. Fil-fatt l-editorjal iddikjara li huwa ftit surreali illi l-Gvern Laburista għażel li jippubblika stqarrija biex jgħid illi bħala parti mill-ġuri ta' Jorgen Fenech il-ġurati aċċessaw Kastilja. Hekk kif Kastilja kien post prinċipali illi semma tul 8 ġimgħat li għaddew. Skont l-editorjal l-istqarrija kienet mossa biex Roberta Bela jiddistakka ruħu mill-predeċessur tiegħu Joseph Muscat, fejn kien spjegat ukoll illi dan der ċar fil-kliem li użat din l-istqarrija fejn il-gvern saħansitra iddikjara illi hu kompletament m'għandux x'jaqsam mal-każ. Tantu hekk li fl-editorjal ġie spjegat li din kienet dikjarazzjoni ċara ta' Gvern Laburista illi qed jgħid li mhux hu imma Joseph Muscat ġab il-Kastilja f'din is-sitwazzjoni fejn jidher li Roberta Bela qed ikompli jipprova jiddistakka ruħu minn Muscat kif ilu jagħmel għal dawn l-aħħar snin. Iżda ma jistax jgħid dan b'mod dirett għaliex Joseph Muscat skont l-editorjal huwa persuna importanti ħafna fil-Partit Laburista. Madankollu l-editorjal jgħid ukoll illi Bela jażel meta għandu juża l-Muscat u le, fejn spjega li Roberta Bela ibbenefika politikament minn Joseph Muscat meta kienet jikkontesta għat-tmexxija tal-Labor. Iżda meta dan sar Prim Ministru, ir-relazzjoni tiegħu ma' Muscat ħadet xejra differenti minħabba l-legat ta' Muscat fil-gvern, fost oħrajn fis-saga ta' 3 sptarijiet, il-Grey Listing u anke tneħħija ta' Konrad Mizzi mill-grupp parlamentari ta' Roberta Bela. L-editorjal temm jgħid li l-gvern ta' qabela ilu għal dawn l-aħħar snin jiġi imbarazzat bil-legat ta' Muscat u dan meta jkun ikkunsidrati li Joseph Muscat huwa aktar popolari minn Roberta Bela mal-partitarji Laburisti. Fejn anka kien spjegat li sejħa elezzjoni bikrija din is-sena issejħet sabiex Roberta Bela jevita l-ħsara politika illi qed iħalli fuqu u fuq il-gvern tiegħu dan il-ġuri. Bl-editorjal jgħid li l-ebda stqarrija ma tista' tħassar id-dell ta' Joseph Muscat fuq Roberta Bela.